Fl-aħħar sigħat il-MEPA ħabbret li se testendi l-monitoraġġ tal-arja fuq il-power station il-ġdida ta' Dellimara li se tkun qed taħdem bil-heavy fuel oil l-aktar żejt li nniġġes għal 6 xhur oħra. Dan ifisser li r-riżultati tal-livelli ta' tniġġis li se joħroġ miċ-ċmieni tal-power station il-ġdida se jkunu disponibbli f'Ġunju tas-sena d-dieħla. Dwar dan il-ħamis fil-għaxija waqt attività fil-Fgura tkellem il-mexxej laburista Joseph Muscat li wara d-dubji tiegħu dwar din id-deċiżjoni. Joseph Muscat akkuża lil Gonzi PN b'ipokrizija. Suppost kellu jiskadi f'Settembru li ġej. Qalu isma' ejja nġedduh naqra iktar. Ejja ntawlu naqra iktar il-monitoring iridu nagħmluh sa Ġunju tal-2013 biex jekk ikun hemm minn dan il-monitoring li jirriżulta li qegħdin inizzu il-pulmun ta' uliedna joħroġ biss wara l-elezzjoni li ġejja. Joseph Muscat qal li waħda mill-aktar affarijiet li għandhom medda il-familji li joqogħdu fin-naħa t'isfel ta' Malta hija l-kwalità tal-arja. Iżda l-Gvern għażel waħda mill-aktar teknoloġiji li tħammeġ għal power station il-ġdida f'Dellimara. In-nies tan-naħa t'isfel għandhom dritt tal-kumpens ambjentali ta' dak li ilhom isofru għal snin. Joseph Muscat qal li l-inħawit naħa t'isfel ta' Malta mhumiex anqas minn postijiet oħra. Il-Partit Laburista juri dan bil-fatti meta ħoloq kelliem apposta għan-naħa t'isfel tal-pajjiż.